tal-jiem ilu t-tim nazzjonali Malti tal-futbol ta' taħt is-16 sena kiseb 3 rebħiet minn 3 f'turnament tal-UEFA għan-nisa. Fosthom l-ikbar rebħa laqgħet kiseb tim nazzjonali Malti tal-futbol 14-0 kontra Ġibilta. Fost il-goals dak ta' Emma Ċantar Piccinino li fl-istess turnew ta' ukoll 2 assists. Iżda l-istorja tagħha tmur lil hinn mill-futbol u hija eżempju ta' kuraġġ u determinazzjoni li qed wasluha biex tilħaq orizzonti ġodda. Meta kellha biss 5 snin, Emma qabdiet influenza li waslitha biex bdiet issofri minn diabete tat-tip 1 li l-unika kura għalija huma l-injezzjonijiet. Trid toqgħod attenta x'tiekol u l-insulina li tieħu meta tiekol u trid toqgħod attenti jekk jinżillek it-sokkor, jekk jitlalek. Ovvjament jekk jinżillek trid tikol xi ħaġa biex ma taqax mal-art. Iżda minkejja dawn l-isfidi ta' età tan żgħira, Emma bidlet l-istil ta' ħajjita u saħansitra sabet fl-isport il-mediċina li tgħinha tikkontrolla d-diabete. It-sokkor ikun dejjem stabbli, ma jitlax ħafna, ma jinżilx ħafna. Il-futbol jekk ikun intensiv normalment jitla' ma mbagħad wara li tispiċċa l-logħba pereżempju jinżel. Imma hu iżommu stabbli kif qed qabel. L-isport minn barra li jgħinni fid-diabete sabiħ ħafna, joġobni għax speċjalment team sport. Team sport huwa xi ħaġa sabiħa għax ikollok tagħmel iktar ħbieb u ikollok xi ħaġa li tkun suċċess għalik. Ma kienitx xi ħaġa faċli lanqas għall-familta illi llum il-ġurnata anke huma qed jiklu b'mod san biex ikomplu ma' Emma kif tispjega Omma Claire. Kienet xi ħaġa kbira ħafna għalina għax dik kienet biex tieħu l-injection tal-influenza kienu jżommu 4 min nies. Jiena l-kunjata, it-tabib u kien jgħid ir-receptionist, ġifieri jiena kif kont qed nimmaġina ħajjita kollha injections, kont qed ngħid dik kif se tagħmel. Madankollu l-familja hija determinata li bl-istorja tagħhom ikunu ta' wens u kuraġġ għal familji oħra. Bl-exercise dejjem qed tnaqqas il-bżonn tal-insulina plus qed tiekol ċertu affarijiet li kieku mingħajr l-isport, ma tistax tikolhom. Ma naħsibx li dak li jkun xi ħadd għandu bżonn jaqta' qalbu għax hemm ħafna għajnuna u hemm ħafna rimedji. L-istorja ta' Emma hi messaġġ ta' kuraġġ lil tfal u żgħażagħ oħra bħalha. M'hemmx għalfejn taqta' qalbek għax dak kif qed qabel mhux se jaffettwak ħafna. Jaffettwak jekk tuħodha bis-serjetà u jekk tibda tieħu għalik għal kollox, imma l-futbol anzi jgħinek għax il-futbol, speċjalment il-futbol kull sport, ma jiena ħabba li nagħmel il-futbol naraħ jgħinni ħafna. So m'hemmx għalfejn taqta' qalbek kemm you live a normal life.